Il-ħadd it-tajjeb. Illum id-29 ta' Diċembru, hekk kif id-dinja nisranija qed tipprepara għal ftuħ tal-Ġublew tat-Tama, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kolleġjata Bażilika ta' San Pawl fir-Rabat li hi mibnija fuq qar li skont tradizzjoni qadima kien fih li San Pawl għex tul iż-żmien li dan Malta. Dan l-ar, magħruf aħjar bħala l-Grotta ta' San Pawl, maż-żmien sar post ċentrali ta' qima u pellegrinaġġi. Fil-fatt, il-Ġublew tat-Tama se jibda minn ġo fih aktar tard illum. Din il-grotta s'issa żaruha il-Papa San Giovanni Pawlu II fl-1990, il-Papa Benedittu XVI fl-2010 u l-Papa Franġisku fl-2022. Imexxi din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna u jikkonċelebraw l-Arċipriet Dun Joe Mizzi u Dun Karl Andrew Schembri. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin nagħmlu il-festa tal-familja imqazza li aħna niċċelebraw fil-ħadd li jaħbad bejn il-miliet u l-ewwel tas-sena. Illum li tolbu ħafna għall-familji tagħna u għall-ġenerazzjonijiet li biha hija mżejna il-familji tagħna. Ma naħsibx biss fl-ulijiet u l-ġenituri, imma wkoll fin-nanniet. Kien hemm persuna milux qalt li allura l-bużnanniet tinsihom. Allura niftakru wkoll fil-bużnanniet u jekk hemm xi bużnanna wkoll nitolbu għaliha il-barka tal-ġenerazzjonijiet diversi. U nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba fih dan il-familja murejniex rispett u mħabba kif jixtieqna nagħmlu l-mulej. Mulej ħniena, Kristu ħniena,
mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missi li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna eżempji mill-isbaħ fil-familja mqazza. Għamel insiru nixbħuha fil-virtujiet tal-ħajja tad-dar u fir-rabta tagħha ta' mħabba. Ħaniġu nitennew għal dejjem fil-ferħ ta' darek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Anna tqalet, u meta wasal żmienha wildet iben u semmejtu Samwel. Għaliex kif qalet hi tlabtu lil mulej. Elkana bil-familja kollha tala joffri s-sagrifiċċju ta' kull sena lil mulej u jtemm il-wegħda tiegħu. Imma Anna ma teletx. Għaliex qalet lil żewġha, meta nkun ftamt it-tifel, imbagħad nieħdu biex jidher quddiem il-mulej u jibqa' hemm għal dejjem. U meta fatmitu, Anna tellet il-bina magħha fid-dar tal-mulej f'Silo. Ħadet magħha gendus ta' 3 snin. Efa tqiq u żaq imbit u marret bit-tfajjel magħha. Hemm qatlu l-gendus u resqu t-tifel quddiem Eli. U qaltlu, nitolbok, Sidi, daqskemm int ħaj. Sidi, jien dik il-mara li kienet wieqfa hawn ħdejk titlob lil mulej. Għal dan it-tifel kont tlabt u l-mulej laqa it-talba tiegħi u tani dak li tlabtu. U issa jien se nagħtih lill-mulej il-jiem kollha ta' ħajtu u kemm idum ħaj ikun tal-mulej. U qiemu lill-mulej hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Sam responsorjali. Ħen jindawk li jagħmlu f'darek mulej flimkien. Ħen jindawk li jagħmlu f'darek mulej. Kemm hija għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan b'ruħi u ġismi lil Alla l-ħaj. Flimkien? Ħen jindawk li jagħmlu f'darek mulej. Ħen jindawk li jagħmlu f'darek huma jfaħruk għal dejjem. Ħen jindawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom li għandu mal-qalbhom il-pellegrinaġġ għat-tempju. Flimkien? Ħen jindawk li jagħmlu f'darek mulej. Mulej, Alla tal-eżerċti, isma' talbi. Għati widen Alla ta' Ġakob. Ħares u Alla lejn it-tarka tagħna. Ħares lejn is-sultan il-midluk tiegħek. Flimkien? Ħen jindawk li jagħmlu f'darek mulej.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, araw bliema għoża ħabna l-missier nistgħu nissejħu Uljiet Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, aħna issa Uljiet Alla, imma x'se nkunu l-qudiem mhuwiex irrevelat lilna, madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Eżis, jekk il-kuxjenza tagħna ma tċaffarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla u kull ma nitolbu naqelgħuh minn għandu għax qegħdin inżommu l-kmandament tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin kif wissiena hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jgħammar f'Alla u Alla fih. B'hekk narfu li hu jgħammar fina bl-Ispiritu li hu tagħna. Il-kelma tal-mulej roddu ħaj lill-Alla. Mulej, iftilna qalbna biex nifmu dak li jgħid ibnek. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Ta' kull sena, il-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalem għal festa tal-Eid. Meta kellu 12 sena, telgħu wkoll skont id-drawwa ta' dik il-festa. Wara li għaddew dawk il-ġranet qabdu triq lura. Imma tfajjel Ġesu baqa' Ġerusalem bla ma kienu jafu il-ġenituri tiegħu. Huma ħasbu ħiet ma' xi wħud li kienu fi triq magħhom. Iżda meta wara jum mixi fiċċewh fost rabathom u n-nies li kienu jafuhom ma sabuhx. U għalhekk reġgħu lura Ġerusalem ifittxuh. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-għalliema. Jismagħhom u jistaqsihom. U kull min semgħu baqa' mistaġeb bid-dehn u tweġibiet tiegħu. Kif rawh instamtu. U ommu qaltlu: Ibni, dan għaliex għamiltilna hekk? Ara, missierek u jiena konna qegħdin infittxuk b'qalbna maqsuma. U qalilhom: U għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux illi jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Iżda kliemu ma femuhx. Imbagħad niżel magħhom u reġa' mar Nażaret u kien jobdihom. U ommu kienet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. U hekk Ġesu baqa' jikber fil-għerf, fis-snin u fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Il-kelma tal-mulej.
din il-festa tal-familja Mqazza din is-sena, is-silta minn Salluqa tieħodna meta kellu il-mulej kellu 12 sena. Tifel ludi ta' 12 sena kien jitqies tifel adult u kien jibda jissejjaħ bin il-patt bar mitzvaħ. U allura seta jaqra fis-sinagoga, seta jistaqsi l-mistoqsijiet, jidħol fid-dialogu mal-orrief fis-sinagoga. Ġesu imur mal-ġenituri tiegħu Ġerusalemm mal-festa tal-Għid u ta' 12 sena jibda jieħu sehem fil-ħajja tas-sinagoga bħal wieħed adult. Il-ġenituri kienu jafdawh tantu hekk li ma jrealizzawx li ma kienx magħhom ħlief wara li temmet il-ġurnata u kif jinġabru għal mistrieħ jirrealizzaw li Ġesu mhux mal-karovana li sejra lura lejn Nażaret. L-ewwel ħsieb li nixtieq nislet minn dan l-episodju fil-ħajja tal-familja Mqazza hija sens ta' fiduċja li Giuseppi u Marija kellhom f'Ġesu. Kemm hi ħaġa sabiħa li aħna nkunu nistgħu nafdaw lil xulxin. Ma kienux qed jinkwetaw x'qiegħed jagħmel matul il-ġurnata, ma kienx madjulhom, la madjul Marija u lanqas madjul Giuseppi. Kellu 12 sena, kien jitqies adult. Bħal maħna niddikjaraw li huma adulti, iż-żgħażagħ tagħna li jagħmlu l-griżma tal-istess età ta' 12 sena. Jiena niddikjarahom adulti, kapaċi jiddeċiedu huma jridu x'jemmnu jew le. U din hija xi ħaġa sabiħa li hemm bżonn nitgħallmu mill-familja Mqazza. Il-fiduċja. Kultant il-familja titkisser għax tonqos il-fiduċja f'xulxin. U minflok il-fiduċja, meta jidħol is-suspett, ir-relazzjoni ta' bejnietna, ir-rispett u l-imħabba jitfarku. Ejjew nitolbu biex fil-familji tagħna ikun hemm dejjem il-fiduċja f'xulxin. Tgħiduli imma kultant jallini fader. Inti għati ċans. Dejjem għati ċans lil dak li jkun. Tqattax il-karti mal-ewwel. Ftakar li anke Ġesu ta' 12 sena għamel waħda tinkiteb. Fil-fatt, l-Evanġelista kitibha. Min jaf jekk hux minn hemmhekk ġejja li tagħmel waħda tinkiteb. It-tieni ħsieb. Fil-familja ikun hemm mument li dak li jkun iħossu mitluf. Giuseppi u Marija jafdaw ħafna lil binhom Ġesu, imma meta ma jsibuhx jintilfu. U kien intilef, imma anku ma jintilfu. Ommu tgħidlu, ibni, aħna qalbna maqsuma konna qegħdin nfittxuk. U allura nifhmu wkoll li parti mill-ħajja tal-familja se jkun ukoll il-mument tal-kontrarju, il-mument tan-nuqqas ta' ftehim, li ħafna drabi jiġi minn nuqqas ta' komunikazzjoni. Tajdu li ma' Ġesu ma setax jafżhom x'iddeċida jagħmel. Ħafna drabi l-inkwiet ta' bejnietna jiġi għax ma nafżawx il-xulxin, għax ma nitkellmux biżżejjed bejnietna.
U llum ejjew nammettu. Ftit għandna skużi għax Ġesu ma kellux il-mobile jibgħatilha messaġġ, imma aħna għandna ħafna mezzi ta' komunikazzjoni. Imma fl-istess ħin donna nintilfu fin-nuqqas tagħhom. Nikkumplikaw il-ħajja ta' xulxin għax ma nitkellmux biżżejjed bejnietna. Kapaċi inqattu sigħat fuq il-mobiles tagħna, fuq l-smartphones tagħna, quddiem il-computers tagħna, daw kollha jgħidulhom mezzi ta' komunikazzjoni. Imma ma nikkomunikawx ma' xulxin. Milux żort skola u kontent nitkellem mat-teachers, nistaqsihom ftit jekk ikun hemm xi sfidi li qed jiltaqgħu magħhom. U kien hemm waħda minnhom qalt li fader, qalt li ġie tifel ċkejken u ħasadni għax qalilha jiena m'iniex kuntent id-dar, qaltlu għaliex. Qalilha għax il-mammu u l-papà meta nidħol id-dar il-ħin kollu quddiem il-mobile m'għandhomx ċans għalija. Tifel ċkejken qed iħoss in-nuqqas ta' komunikazzjoni. Meta ommu missieru naħseb jien qed jikkomunikaw ma' xi ħadd imma mhux mat-tifel. Xi ħaġa importanti li nislet minn dan ħsieb huwa kemm importanti fil-ħajja tal-familja nagħtu ħin ta' kwalità, bl-Ingliż jgħidulu quality time, ħin ta' kwalità lil xulxin. Ħin ta' kwalità lil xulxin. U ma naqtgħux qalbna meta jiġi l-mument tad-diffikultà. Anke Marja u Ġuseppi għaddew mill-mument ta' qsim il-qalb mitlufa ifittxu lil Ġesu mitluf. It-tielet u l-aħħar ħsieb huwa l-ubbidjenza ta' Ġesu. Ġesu l-ewwel nett jieqaf Ġerusalemm għax irid jobdi iħossa b'mod qawwi din lill-missieru li hu fis-Smewwiet. Jgħidilhom ma tifhmux li narid inkun f'dar missieri u di jgħidha quddiem Ġuseppi li kien missier legali tiegħu quddiem il-bnedmin kien nafdat bil-missjoni li ħsieb lil Ġesu. Imma Ġesu ta' adult qed jirrealizza li għandu l-missjoni afdata lilu minn missier li hu fis-Smewwiet. Bħalma għallimna nitolbu, meta għallimna nitolbu Ġesu hekk għallimna ngħidulu lil Alla missierna li inti fis-Smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Imma Ġesu għalkemm lill-ġenituri tiegħu ta' adult jgħidulhom jien għandi l-ħajja tiegħi, jien għandi l-missjoni tiegħi. Fl-istess ħin jirritorna magħhom Nażaret, San Luqa jgħidilna u qgħad għalihom, kien jobdihom. L-aħħar ħsieb. L-ewwel nett kemm hu sabiħ li fih dan il-familja kulħadd iħossu afdat u rispettat biex ikun jista' jikber skont it-talenti u l-missjoni tiegħu. Kultant il-ġenituri meta jġibu tfal fid-dinja jippretendu li se jagħmluhom il-programm ta' ħajjithom huma. Issa t-tifel meta jikber, issa t-tifla meta tikber u tismagħhom għamlu l-programm kollox lest. Mentri jekk hemm xi ħaġa li nitalmu l-Vanġelu tal-lum hija, u l-Papa jgħidha wkoll meta jitkellem fuq San Giuseppe, li hemm bżonn li il-ġenituri fl-imħabba tagħhom ma jkunux possessivi, imma jagħtu ċans li l-uliedhom jiżviluppaw, kultant anke jotru, jagħmlu xi żball biex jitalmu, imma kelma ta' ġid dejjem jgħiduha. U kelma lill-ulied
aħna l-kollu li meta jonqsu l-ġenituri ma jkollok ħadd min jgħidlek oqgħod attent ibni, imma tibqa' tiftakar kull kelma li qallek missierek u qaltlek ommok, anke meta ma jkunux miegħek. Għaliex? Għax dik il-vuċi tal-imħabba ma tinsija qatt. Ommok u missierek jista' jkun ma jibqgħux miegħek f'din id-dinja. Imma dak li jkunu qalulek b'imħabba ma tinsih qatt. U l-ubbidjenza lil ġenituri l-aħwa mhux sakemm ikunu ħajjin ta' ejjew nibqgħu niftakru l-kliem tagħhom u nixtaruhom għax huma kliem ta' mħabba. U l-aħħar talba li nagħmel fuq il-familji tagħna hija li bħalma rċivejna ħafna kliem ta' mħabba u nożżuh u għalina jkun isu kewkba fid-dlam. Hekk għandna nagħtu lil xulxin kelma ta' mħabba u ta' kuraġġ. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-Iben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-Iben u li tkellem b'fom mill-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-mafra tad-dubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu ħafna l-familji tagħna llum, nitolbu għall-miżżewġin tagħna, nitolbu għall-ulied, nitolbu għan-nanniet u l-bużnanniet biex il-Mulej iseddaq il-familji tagħna fl-għaqda u s-sliem. Nitolbu għall-paċi fid-dinja, mod speċjali fl-Ukrajina, f'Gaza, fis-Sirja, f'tant postijiet oħra madwar id-dinja fejn hemm il-vjolenza, il-ħruxija, l-inkwiet. Il-prinċep tal-paċi jallimna t-triq tas-sliem. Nitolbu. Ejju nsellmu bil-qalb lill-Om Ġesu u nafdawla il-ġublew tat-tama li se nibdew il-lejla minn hawnhekk, minn din il-Bażilika Żgħiża, kull grotta ta' San Pawl missierna, illum nibdew il-pellegrinaġġ li jiftaħ il-ġublew tat-tama. Jalla bl-interċessjoni ta' Sittna Marija u ta' San Pawl din is-sena tkun sena ta' grazzja, festa kbira ta' ħniena. Nitolbu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn dik is-sagrifiċċju kif glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju tal-paċi tagħna miegħek. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li għat-talb tal-Verġni Omm Alla u ta' San Giuseppe twetta il-familji tagħna fil-grazzja tiegħek u sliem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih illum idda qudiemna l-emil tal-aġeb tal-fidwa tagħna. Għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna. In-natura dajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem. U bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu maqtejja tal-anġli u b'feħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kor wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apposti, mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfri għad-dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Għaddaħannix ġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salta l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat li l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħel nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħel nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħel nubit tad-dinja ħatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek, ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubit tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux li jidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
nitolbu. Missier l-aktar ħanin inti tajjixna bis-sagramenti tas-sema, għamel li nimxu dejjem fuq l-eżempji tal-familja mqazza biex wara t-taħbit ta' din id-dinja nissieħbu magħha fil-ġenna bi Kristu Sidna. Infakkarkom li llum fil-5 ta' filgħaxija minn hawnhekk minn din il-Bażilika u mill-Grotta ta' San Pawl nibdew pellegrinaġġ sal-Katedral tal-Imdina nisbera t-temp. Iżom? U bekk nibdew il-ġublew tal-2025 li l-Papa xtaq li jkun il-ġublew tat-tama. Nistieden li l-min ma jistax jiġi fiżikament biex isegwi iċ-ċerimonja u x-xandira permezz tal-midja soċjali u permezz tat-trasmissjonijiet li se jkun hawn. Nirringrazzja minn issa lill-parroċċa ta' San Pawl ir-Rabat tal-akkoljenza tagħkom u nawguraw il-xulxin ġublew sabiħ, festa kbira ta' ħniena għal kulħadd. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mill-Kolleġjata Bażilika ta' San Pawl fir-Rabat. Infakkarkom li fil-5 tal-lejla jiftaħ il-ġublew tat-tama b'mument ta' talb mill-Arċisqof ta' Malta fil-Grotta ta' San Pawl. Wara, l-Arċisqof jingħaqad mal-komunità miġbura u permezz ta' qari mill-Vanġelu jistedinna għal pellegrinaġġ li jibda miexi għall katedral tal-Imdina fejn wara jiġi ppreżentat il-Kurċifiss. Hemmhekk issir qudiesa fis-6. Din iċ-ċelebrazzjoni tixxandar fuq Knisja.mt, Newsbook Malta u Radio RTK 103. Aktar tarif jinkiseb mis-sit ġublew.mt. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.